Ministru wara l-ieħor jibqgħu iżommu kollox mistur mill-poplu Maltu Għawċi. Din id-darba kien imiss lill-Ministru Clifton Grima li żamm fommu sieket dwar is-suppost bidliet illi Chris Fearn qed jgħid li se jsiru fl-emenda tal-abort. Bil-Ministru tal-Edukazzjoni jgħid biss li kien hemm diskussjonijiet dwar din l-emenda, għalkemm numru ta' qdiet u esperti mediċi qed jgħidu li huma qatt ma ġew avviċinati għal konsultazzjoni dwar din il-kwistjoni. Naħseb illi issa illum il-ġurnata kien hemm anka diskussjoni pubblika fuq il-suġġett fuq din l-emenda. Dejjem skont il-Gvern din l-emenda qed issir għal ġid ta' nies. Bl-Oppożizzjoni minkejja diversi talbiet li saru għadha sal-lum ma natax kopja tal-bidliet li semma Chris Fearn il-ġimgħa li għaddiet. Clifton Grima mingħata tiegħu irrefera għal fatt li fil-Parlament issa se tkompli d-diskussjoni fi stadju ta' kumitat, għalkemm lanqas dwar dan m'hemm ċertezza għaliex il-Gvern għadu ma tax data dwar meta se jitlaq għall-Kumitat Parlamentari. Illum il-ġurnata hemm proċess illi jinsab fuq stadju parlamentari u naħseb wieħed issa jħares propju lejn dak il-proċess u l-istadju fejn wieħed jista' jagħti il-kontribut kollu tiegħu li jħoss li jista' jagħmel ġid u differenza fil-ħajja tan-nies ġu tal-pajjiż. Fl-aħħar jiem spikka skiet totali min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela b'rapporti jgħidu li l-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Laburista tal-ġimgħa li għaddiet kienet waħda mqaqla ħafna u numru ta' deputati ma qablux mal-mod kif saru l-affarijiet rigward din il-liġi tal-abort.